Jien kont nagħmel eżatt dak li għamel Dr. Lawrence Gonzi qablu. Mhux ifixklek qiegħed allura Dr. Simon Busuttil. Dak jaraw in-nies. Din kienet id-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia li f'intervista fuq Radio Malta qal li l-eks Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għandu jitlaq mill-Parlament. Mistoqsi dwar din id-dikjarazzjoni, Simon Busuttil li fil-kampanja l-Kap tal-Partit qal li kieku kienu flok Delia kien jirtira mit-telieqa għażel li jibqa' dejn. Inti ma taħsibx li kellek titlaq mill-Parlament kif qallek il-Kap tal-Partit Nazzjonalista? Sadan it-tant, id-deputat ġdid tal-Partit Nazzjonalista David Stellini mar kontra l-Kap tiegħu f'kumment li fih ikkontradixxa lilu nnifsu fi ftit sekondi. Jiena personalment nemmen li Simon Busuttil għandu jibqa' bħala membru parlamentari. Però il-Kap Adrian Delia ma qalx li Simon Busuttil għandu jitlaq. Il-Kap Adrian Delia qal li kont nagħmel bħal Lawrence Gonzi. Li jitlaq mill-Parlament. Ekku. Id-deputat nazzjonalista Herman Schiavone kompla jesponi l-qasma li teżisti fih dan il-Partit Nazzjonalista kif għal darb'oħra tenna l-pożizzjoni tiegħu li Simon Busuttil għandu jirriżenja mill-Parlament. Il-kap tal-Partit qal inti kieku x'tagħmel. U wieġeb kif wieġeb. Ma naħsibx li kien hemm jiena diġà esprimejt ruħi f'dwar dan. Bil-membru parlamentari Clyde Puli li huwa viċin il-Kap Adrian Delia qal li din hija deċiżjoni ta' Simon Busuttil u ta' ħadd iżjed. Inti taħseb li Simon Busuttil għandu jibqa' fil-Parlament? Jażelu mhux ngħidlu jien mhux hekk. Intant, numru ta' membri parlamentari nazzjonalisti għażlu li ma jwiġbux. Illi bħal Lawrence Gonzi għandu jitlaq mill-Parlament, inti taqbel? Inti taqbel jew le? Grazzi. Bil-web David Aġus ħarab mill-mistoqsija għaliex mhux komdu jwieġeb dwar id-dikjarazzjonijiet li jagħmel il-Kap tal-Partit Nazzjonalista. Minflok għażel li jiftaħ attakk fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat. Inti taqbel mal-Kap Adrian Delia illi Simon Busuttil għandu jitlaq mill-Parlament? Naħseb għandhom jitilqu l-Kummissarju tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali għax il-soċjetà ċivili dak li għadha tajt. U Simon Busuttil għandu jitlaq mill-Parlament jew ma taqbilx mal-Kap Adrian Delia? Naħseb dalwaqt jitlaq Joseph Muscat hekk qal jiena. U Adrian Naħseb ħajtlaq qablu.